L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Grech għadha bla pożizzjoni fuq il-liġi proposta l-użu responsabbli tal-kannabis, dan anki jekk il-partiti politiċi l-oħra u anke diversi entitajiet resqu l-femiet tagħhom fil-perjodu li kienet miftuħa l-konsultazzjoni pubblika. Fuq xandir nazzjonali, d-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg inqabdet fuq siq waħda meta kienet mistoqsija d-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar il-femiet tiegħu għal white paper li ħareġ il-Gvern. Fejn id-dokument tagħkom? Mux kwistjoni issa il-dokumenti tinkwetax, noħorġu dokumenti. Il-kandidat laburista Dr. Jonathan Attard spiega l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li taħares lejn il-legalizzazzjoni tal-kannabis li lin minn sempliċi dekriminalizzazzjoni. Il-Partit Laburista tisejħu wkoll għal qafas legali apposta dwar ix-xiri taż-żerrija tal-kannabis minn sorsi liċenzjati u li jista' jkun sorveljat minn awtorità apposta li tassigura l-kwalità tal-prodott. Iżda meta l-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi dwar minn fejn persuna tista' takwista ż-żerrija tal-kannabis b'mod legali flok tmiss mal-kriminalità, reġgħet ħarġet l-indeċiżjoni tal-Oppożizzjoni. Qed naqblu li m'għandux ikun reat kriminali, qed naqblu li l-utent m'għandniex nitfgħuh il-ħabs. Naħseb li hemm konverġenza ċara. Però x'qed ngħidulu minn fejn ħajakwista l-prodott? Dik il-mistoqsija li tidissi, ejt inna fejn ħajkwista. Fejn hemm. Minn fejn ħajkwista iż-żerrija. Diskutu Jonathan l-affarijiet mhux bl-assolut. Mela, ejja niddiskutu. Ma mhux mistoqsija leġittima din. Leġittima ħafna. Minn fejn ħajkwista. U dak huwa wieħed mill-ikbar affarijiet li qegħdin niddiskutu aħna wkoll anke fil-konsultazzjoni. U naħolbu realtà soċjali. Le jaħassra, le, ejja naraw. Sintomatika Fil-programm, Dr. Jonathan Attard saħaq li l-legalizzazzjoni tal-kannabis tkompli tisħaq fuq il-punt li min jikkonsma l-kannabis mhuwiex kriminali. Jekk hemm il-darbet naqblu li persuna li hija utent responsabbli m'għandux ikun konsidrat bħala kriminali, meta niġu mbagħad biex dan jakkwista l-prodott, irridu noħolqu qafas regolatorju li qed jissejjaħ li qed inħarsu legalizzazzjoni, ma essenzjalment qegħdin nirregolaw il-prodott kif ħajkun għad-disponibilità ta' dak il-persuna li fil-kuntest ta' dak li qed ikun diskuss m'għandux ikun ikkonsidrat kriminali.